Il ġurnal Orizzonti rrapporta kif ma' Charles Michael Cassara, Awstraljan ta' dixxendenza Maltija ta' 62 sena, instabet ħati jew kolli sieħba tiegħu Bonnie Purek ta' 39 sena li ngħatat l-istess piena. Il-frodi mwettaq minn dawn iż-żewġ persuni qed ikun deskritt minn ħafna bħala diżgustanti għaliex dawn kienu jmorru jduru ċ-ċimiterji biex jisirqu l-identità ta' persuni li jkunu mietu, l-aktar ta' tfal u trabi li jkunu mietu b'mar terminali. Dawn imbagħad kienu jużaw id-dettalji ta' dawk li mietu biex jiffalsifikaw dokumenti ta' identifikazzjoni, fosthom ċertifikati ta' twelid, liċenzji ta' sewqan u kontijiet bankarji. Huma kienu jbieħu dawn id-dokumenti lill-kriminali għal madwar $30,000 Awstraljan biex dawn ikunu jistgħu japplikaw għall-passaport u jgħixu ħajja ġdida. Li żar persuna li għamlu użu mill-identità tagħha kienet tarbija ta' ġurnata. Mill-qorti ħareġ kif Charles Michael Cassar innifsu għamel użu minn tal-anqas minn 20 isem fittizju u 12 data ta' twelid differenti u estmat li din il-koppja b'kollox minn dan il-frodi għalet $340,000 Awstraljan.